Ir-reazzjoni tiegħek? Ir-reazzjoni tiegħi l-ewwel nett tkellmet l-ogħla qorti tal-pajjiż, il-Qorti Kostituzzjonali u nitilqu mill-punt ta' tluq illi wieħed irid jirrispetta l-istituzzjonijiet u d-deċiżjoni tal-qorti. Naturalment, il-qorti rriformat is-sentenza u dik turi illi kemm kellu raġun il-Gvern u l-Partit Laburista li jippreżenta l-appell li ppreżenta. Fil-fatt il-konklużjoni prinċipali tal-ewwel qorti ta' din il-qorti kienet illi l-Partit Nazzjonalista, id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ma kellhom ebda raġun f'dak illi qalu sal-lum, kellu biss il-Partit Nazzjonalista u limitatament fuq distrett wieħed u mhux fuq żewġ distretti. Konklużjoni tal-qorti hija wkoll li l-Partit Nazzjonalista kien ħaqqu siġġu wieħed u mhux żewġ siġġijiet. Ingħata xorta waħda żewġ siġġijiet biex ma jkunx hemm riżultat biż-żewġ kif ma tridx il-Kostituzzjoni. Mhux għax ta' bil-ħaq ħaqqu żewġ siġġijiet imma biss siġġu wieħed. Għalina li ma nifhmux daw is-sebgħin faċċata. Tista' tispjegana liema distrett il-qorti ddeċidiet? Il-13 distrett il-qorti qalet li ma kellux raġun fejn jolqot il-Frederica Zoppardi, il-Partit Nazzjonalista ma kellu ebda raġun fil-menti tiegħu. U waqqet ukoll l-applikazzjoni ta' Claudette Buttigieg x'hekk. Taż-żewġ deputati waqgħet kemm ta' Claudette Buttigieg kif ukoll ta' Frederica Zoppardi. Ġifieri għal dak li jikkonċerna dak kollu li qalu ż-żewġ deputati tal-Partit Nazzjonalista. L-qorti qalet ma kellhom raġun xejn. Kien biss sema' il-partit illi kellu li jressaq xi ilment. Qalet ukoll il-qorti li l-validità kollha tal-liġijiet sal-lum ma tolqot ma ġietx effettwata bis-sentenza tal-lum u naturalment issa hemm din is-sentenza wieħed irid jara kif se tiġi implementata. Beppe Fenekadami għadu kif qal li di deċiżjoni turi li Joseph Muscat illum tilef. Il-Partit Laburista jħossu li tilef xi ħaġa llum? Le, tilfu Claudette Buttigieg u Frederica Zoppardi, tilef ukoll il-Partit Nazzjonalista għal dak li jolqot l-inċident jew l-episodju li prova joħloq fit-13 distrett. Il-Partit Laburista kellu u għandu vantaġġ ta' 36,000 vot, ir-riżultat elettorali fis-sustanza tiegħu baqa' dak illi kien, biex inti fl-aħħar mill-aħħar mhux lejn is-siġġiet imma titħares ukoll lejn il-voti. Il-voti huma ta' 36,000 vot, dawk kienu hemmhekk, għadhom hemmhekk u allura fil-verità din is-sentenza kull ma ħatibdel huwa l-kompożizzjoni tal-Parlament għal dak li huwa siġġu wieħed biss. Żewġ siġġijiet fil-verità bitħaddim tal-mekkaniżmu fil-Kostituzzjoni.